A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-Quddisa tal-lum immexxija minn Monsinjur Hector Sherry, il-Kanċillier tal-Kapitlu tal-Katidral ta' San Pawl fl-Imdina. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Miegħek ukoll. Min qalbi nsellem lil kull wieħed u waħda minnkom, speċjalment dawk li huma morda u dawk li ma jistgħux joħorġu minn djarhom jew minn residenzi oħrajn. Illum nixtieq li nitolbu ħafna għal vokazzjonijiet saċerdotali. Ġesu stess qal lill-Apostli jtolbu lil Sit il-Ksad biex jibgħat ħaddiema għall-ksad tiegħu. Hija talba ħerqana tagħna wkoll biex il-mulej ikompli jsejjaħ u biex dawk li huwa jsejjaħ iwieġbu mill-aħjar li jista'. Ħuti ejjew narfu ħtietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej Ġesu inti ir-raj it-tajjeb tagħna, mulej ħnina. Mulej ħnina. Mulej Ġesu inti triq il-verità u l-ħajja, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej Ġesu inti l-ħobs ħaj li niżel mis-sema, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, li provdejt rajja għal poplu tiegħek. Sawwab fil-Knisja tiegħek l-ispirtu tal-pjetà u tal-qawwa biex irawwem ministri xierqa tal-altari tiegħek u jqajjem difensuri qalbina u twajba tal-Evanġelju tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tatinix la faqar u lanqas għana, iżda għatini l-ikel li neħtieġ. Qari mill-ktieb tal-Proverbi. Kull kelma ta' Alla għaddiet mill-prova u tarka għal kull min jistken fih. Iżżid xejn ma' kliemu għax hu jċanfrek u jgidbek. Dawn it-tnejn jien nitlob minn għandek, tiġħadhomlix qabel ma mmut. Biet minni l-qerq u l-gideb. Tatinix la faqar u lanqas għana, iżda għatini l-ikel li neħtieġ. Għax jekk ikolli biex xaba, nista' niċħtek u ngħid, minu l-mulej. Jekk niftaqar, nasal biex nisraq u nkażbar isem Alla. Il-kelma tal-mulej. Rodu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Fanal għal riġlejja il-kelma tiegħek mulej, flimkien
fanal għal riġlejja il-kelma tiegħek mulej. Biet minni triq il-gideb, għatini fit-tjubietek il-liġi tiegħek. Aħjar għalija l-liġi ta' fommok mill-eluf ta' flejjes tad-deb u l-fidda. Flimkien fanal għal riġlejja il-kelma tiegħek mulej. Għal dejjem mulej il-kelma tiegħek imwaqfa fis-sod fis-smewiet. Min kull triq ħażina inwarrab riġlejja biex inħares il-kelma tiegħek. Flimkien fanal għal riġlejja il-kelma tiegħek mulej. Jien ksibt id-den bil-preċetti tiegħek, għalhekk nobod kull triq qarrieqa. Il-qerq nobodu u nistkerħu, imma l-liġi tiegħek inħobba. Flimkien fanal għal riġlejja il-kelma tiegħek mulej. Is-saltna ta' Alla waslet, indmu u emnu fl-Evanġelju. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ li 12 madwaru u tom qawwa u seta fuq ix-xjaten kollha u li jfejqu l-mart. U bagħthom ixandru s-saltna ta' Alla u jfejqu l-morda. U qalilhom tieħdu xejn magħkom għat-triq. La ħatar, la ħorġa, la ħobs u lanqas flus. U lanqas ma jkollkom żewġ ilbiesi. Jekk tidħlu f'xi dar, ibqgħu hemm sa ma tiġu biex titilqu. Jekk ma jilqgħukomx, uħorġu minn dik il-belt u farfru sat-trab tagħha minn ma' riġlejkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela u bdew iduru l-irħula ixandru l-Evanġelju u jfejqu l-morda kullimkien. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-mulej għandu fiduċja kbira f'kull wieħed u waħda minna. Il-mulej Ġesu wera fiduċja kbira fl-apostli meta rrid iseħħibhom fil-missjoni tiegħu. Araw x'għamel. Tom qawwa u seta' fuq ix-xjaten mela biex ikeċċu xjaten u li jfejqu l-mart. Imma Ġesu wkoll irid li l-apostli tiegħu ipoġġu l-fiduċja tagħhom kollha kemm hi fih. X'qalilhom? Tieħdu xejn magħkom għat-triq, la ħatar biex tiddefendi ruħek jew minn xi annimal selvaġġ jew minn xi ħallil. La ħorġa biex forsi tpoġġi xi ħaġa hemmhekk, x'aħ ikun tak frotta jew xi ħaġa oħra. La ħobs u lanqas flus u lanqas ma jkollkom żewġ ilbiesi. Il-mulej Ġesu ried li l-apostli tiegħu jafdaw b'mod sħiħ fil-providenza tiegħu. U l-mulej hekk jixtieq minn kull wieħed u waħda minna. Il-mulej lilna l-koll permezz tal-magħmudija iseħħibna fil-missjoni tiegħu. Il-missjoni tal-mulej Ġesu fid-dinja tal-lum mhijiex biss responsabbiltà tas-saċerdot jew tal-isqof jew tal-katekisti, imma ta' kull wieħed u waħda minna x'aħna l-koll dixxipli tal-mulej. U l-mulej jrid li aħna allura nissieħbu fil-ħidma tiegħu u kull fejn inkunu, anke fid-dar, anke fit-triq, fil-post tax-xogħol, kull fejn tkun, kull fejn tinsab, jekk anke tinsab anke forsi f'xi residenza tal-anzjani. Ma tistax toħroġ, imma int ukoll tinsab fejn tinsab, inti għandek is-sejħa tal-mulej biex inti kull fejn tkun twassal is-saltna tiegħu li hija saltna
ta' mħabba, ta' maħfra, ta' ġustizzja. U għalhekk ejjew nifhmu kemm il-mulej lilna jafdana u jistenna li aħna naqdu dil-missjoni inkunu fejn inkunu u li fuq kollox aħna nafdaw fih. U għalhekk kemm huwa f'waqtu anki l-kliem li aħna llum tlabna fis-salm responsorjali. Fanal għal riġlejja il-kelma tiegħek mulej. Għandna bżonn tassew il-kol kemm aħna id-dawl tal-mulej, id-dawl tiegħu jagħtina direzzjoni. Idawwalna fl-għażliet li aħna nagħmlu anke fl-iktar għażliet żgħar ta' kuljum. Ejjew illum ukoll nitolbu ħafna għal vokazzjonijiet saċerdotali biex il-mulej ma jħallina qatt nieqsa minn saċerdoti li jaqduna fil-parroċċi tagħna u f'ħidmiet oħrajn tal-Knisja. Jalla din it-talba tagħna tkun ukoll espressjoni oħra li permezz tagħha aħna nkunu qegħdin inwasslu is-saltna tiegħu kull fejn inkunu. Ħuti Eżis Alla bat lill-Ibnu fid-dinja biex jeħlisna mill-jasar ta' dnub u jinawgura il-fidwa tal-bnedmin kollha. Mimlin bl-ispirtu ta' Kristu xoxt, nitolbu u ngħidu wara kull talba tiġi saltnatek mulej. Tiġi saltnatek mulej. Nitolbu għall-Knisja sabiex l-għażla tagħha favur il-fqar tressaqha dejjem iżjed lejn l-Evanġelju. Nitolbu. Saltnatek mulej. Nitolbu għall-missjonarji sabiex fi dialogu tagħhom mal-ġnus imbeda iħabirku ħalli traqat kollha iwasslu lill-bnedmin għand Kristu. Nitolbu. Tiġi saltnatek mulej. Nitolbu għal dawk responsabbli mill-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali sabiex joħolqu relazzjoni tajba bejn il-bnedmin fl-għarfien u r-rispett ta' xulxin. Nitolbu. Tiġi saltnatek mulej. Nitolbu bil-ħerqa kollha u b'fiduċja kbira għal vokazzjonijiet saċerdotali biex dawk li l-mulej isejjaħ iwieġbu b'qalb ġeneruża. Nitolbu. Tiġi saltnatek mulej. Għalina hawnhekk miġbura, għalina li qegħdin insegwu din it-trasmissjoni tal-Quddiesa sabiex il-kelma ta' Alla tiftkilna qalbna beraħ għal ħutna l-bnedmin kollha u tnebbaħna biex nuru solidarjetà ma' minnu l-aktar fil-bżonn. Nitolbu. Tiġi saltnatek mulej. O Alla, li tajtna bliġi l-imħabba u b'missjoni ix-xandir tal-Evanġelju lill-bnedmin kollha. Atina l-grazzja li naħdmu għal paċi u l-ġustizzja u li nħabbru s-salvazzjoni tiegħek mat-triqat kollha tad-dinja bi Kristu Sidna. Amen.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tjieba tiegħek mulej il-qattalb u l-offerti tal-poplu tiegħek biex l-amministraturi tal-misteri tiegħek jikbru dejjem fin-numru u jibqgħu sħaħ sal-aħħar f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżoħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwaw xieraq. Sewwa xieraq tas-sew tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr u Alla fidil u missier ta' kull kniena għaliex tajtna lill-ibnek Ġesu Kristu bħala mulej u feddej tagħna. U dejjem wera ħnina kbira għaċ-ċkejknin u għall-foqra, għall-morda u għall-midinbin, u dejjem kien qrib il-maħqurin u l-imġarbin. Bil-kliem u bl-emil ħabbar lid-dinja li int missier li tieħu ħsieb u lidek kollha. Għalhekk mal-anġli u l-qaddisin kollha infaħruk u nberkuk u nlisnu l-innu tal-glorja tiegħek aħna u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew intu ta' min isebħek, u Alla kollok imħabba l-bnedmin li dejjem taqaf magħhom tul il-mixja ta' ħajjithom. Imbierek tas-sew ibnek li jinsab f'nofsna għaliex inġbarna mill-imħabba tiegħu u kif għamel mad-dixxipli tiegħu issa qed ifissrilna l-Iskrittura u jaqsminna l-ħobs. Nitolbuk għalhekk missier kollok ħniena biex tibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajqaddes dawn l-offerti tal-ħobs u mbit biex isiru għalina il-ġisem u id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li qabel ma bata tul il-lejl tal-aħħar ikla ħal-ħobs birek u qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk missier Qaddis aħna u nagħmlu dan b'tifkira ta' ibnek il-feddej tagħna li jint wassaltu għal passjoni u l-mewt fuq is-salib u għal glorja tal-qawmin għal-ħajja u qedtu fuq il-leminija tiegħek. Sakemm hu jerġa' jiġi, inħabbru l-emil ta' mħabbtek u noffrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-barka. Ħares biħnina lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek li fiha nuru s-sagrifiċċju tal-għid ta' Kristu li ġie mogħti lilna. U bil-qawwa tal-Ispirtu ta' mħabbtek għodna issa u għal dejjem ta' dejjem fost il-membri ta' ibnek il-Ażiż li bil-ġisem u d-demm tiegħu sejrin nitqarbnu. Wettaq mulej fil-fidi u fil-imħabba l-Knisja tiegħek flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-isfijiet, is-saċerdoti u djakni kollha u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik.
iftħilna għajnejna biex nintebħu bil-ħtiġijiet ta' ħutna. Nebbaħna kliem u emil li jkunu ta' faraġġ għall-imtaqlin u l-imġarbin. Għatina li naqduhom minn qalbna kif urina li jridna nagħmlu Kristu. Ħatkun il-Knisja tiegħek xhieda ħajja tal-verità u tal-libertà, tal-paċi u tal-ġustizzja biex il-bnedmin kollha jqumu għal tagħmijiet ġodda. Ftakar mulej fħutna li marru qabilna fis-slim ta' Kristu tiegħek u fil-mejtin kollha li inti biss taf il-fidi tagħhom. Daħħalhom għall-lena tad-dija ta' wiċċek u fil-qawmin mill-imwiet għatihom il-milja tal-ħajja. Lilna wkoll għatina li naslu għall-amara ta' dejjem wara li ntemmu l-mixja tagħna f'din id-dinja biex ngħixu għal dejjem miegħek. Mal-Verġni mqazza l-Om ta' Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Martri u f'xirka waħda mal-qaddisin kollha infaħruk u nkabruk għal dejjem b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew fiduċja kbira ndugu lejn il-missier ħanin tagħna tas-sema u nitolbuh permezz tat-talba li għallimna ħuna l-kbir Ġesu, it-talba tal-aħwa u lit l-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La daħannix fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna staqrabnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek frid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Sant u intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni meħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommi dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħu ta' ġismi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iż-żejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. U dan naslu biex narfu x'inhi l-imħabba li Kristu ta' ħajtu għalina. Aħna wkoll għandna nagħtu ħajjitna għall-aħwa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Mill-ġdid inħeġġiġkom biex inkomplu nitolbu ħafna għal vokazzjonijiet saċerdotali, speċjalment fil-Knisja lokali tagħna f'Malta u f'Għawdex. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Grazzi Sinjur Alla. U aħfir li Sinjur Alla. Mulej Ġesu jien għandi bżonnok. Nitolbu. Tmajtna mulej bil-ħobs tas-sema. Għamel li b'dan is-sagrament tal-imħabba, iż-żerrija li inti xerred bil-kotra fl-għalqa tal-Knisja tiegħek tikber u tagħti l-frott billi ħafna jażlu għalihom infushom ix-xorti li jaqduk fl-aħwa kollha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u Liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, min nies
professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euro, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira, dan il-prezz inniżluh għal kważi 1 euro għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju 30 euro qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Amen. Alla ta' nisma' talb tagħna ħlesejna wieqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Dan ir-rużarju nkomplu nitolbu għal vokazzjonijiet saċerdotali. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina,
iddaħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostoli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobż ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek
ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. خبزنا ta kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minwaħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa Sultana tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubbietna bħalma naħfru l-minwaħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna slima lik. Lilek ingħajtu li xaħna turufnati u li teva
lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek o ħanina o pija o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minwaħati għalina. Iddaħannix fit-tiġrib iż-żeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu għall-erwieħ kollha tal-Purgatorju għatihom mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Niżjed safja. Itlob għalina. Niżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mega taqdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kowba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġeli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisfaqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħ u tal-ġisem. Bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerq. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen.
talba li San Giuseppe, slima lik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-knina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, itlob għalina. Santu Rocco, itlob għalina. San Paul Missirna, itlob għalina. San Publiu, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, itlob għalina. Beata Deodata Pisani, itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ l-orjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.